L-Assoċjazzjoni Medika Maltija taqbel mal-abbozz ta' liġi li qed jiġi propost biex pajjiżna tiġi introdotta l-kannabis mediċinali. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-President Martin Balzan iddeskriva l-abbozz bħala wieħed tajjeb għaliex jimxi ma' rapport tal-Assoċjazzjoni Medika Dinjija anzi daħħal iżjed restrizzjonijiet biex il-mediċina offruta tkun biss waħda ta' kwalità. Fejn jidħol il-kannabis l-indikazzjonijiet huma ftit. L-istudji xjentifiċi kważi xejn huma limitati ħafna. Li nafu li s-side effects tagħhom jistgħu jkunu qawwija u l-long term side effects ma ġewx studjati. Din għandha tkun tintuża biss meta l-mediċini ippruvati xjentifikament u liċenzjati ma jaħdmux iżjed. Il-mam tagħmilha ċara li l-kannabis mediċinali għandha tintuża biss f'każi eċċezzjonali fejn il-mediċina l-oħra kollha ma jkollix effett u allura l-pazjent ma jkunx għatfadallu x'jitlef u jażel li jieħu dan ir-riskju. Fl-istess waqt li taqbel mal-abbozz propost, il-mam tinsab imħasba li jistgħu jidresqu xi emendi li jagħmluha iżjed faċli li wieħed jakkwista l-kannabis għal użu rekreattiv. Li ma nixtiequx aħna il-professjoni medika li tinħoloq idea li di xi wonder drug tmur intabib u jiktibilek jisu xejn mhu xejn. Hemmhekk naħsbu li jsir iżjed dannu lis-soċjetà milli ġid. Balzan iddikjara wkoll li għal kull kundizzjoni li jissemma li għalija hija tajba l-kannabis mediċinali hawn mediċina alternattiva li hija ttestjata xjentifikament u li dwarha huma magħrufa u ttestjati is-side effects.